Rosman Paċ u Alison Allul. Kanta dillanja miegħi, klim u mużika Karl Fenek. Rosman, ersaq fiħdejja unekka. Jiena smajt li darba inti meta kont qiegħed kanta f'Lukanda, kont qed kanta kanzunetta ejja missier ġara xi ħaġa, jidilna malaj ġara. Naf ġara, naħseb il-mikrofon jekk minister żball inqala, din jiġifieri il-part tal-mikrofon, u spiċċajt inkanta bil-mikrofon bl-ewwel. Jiena smajt li mbagħad terġajt kantajta iktar tard u fil-fatt erbaħ dak il-festival. Eżatt, naħseb meta jiġri xahar dejjem nirbaħin. Ejja, proset. Alison, ersaq tiħdejjek ma jimpurtax, inti kont qiegħda l-Italja, sewwa, kien hemm programm li kien qiegħed jiġi miġbud mir-Raj, kont qiegħda tkanta kanzunetta x'kien jisimha Big Spender? Big Spender. Sewwa? Everybody needs somebody. Jeb ġabulek siġġu lussus ħafna x'għamiltilhom bih. Ma għadi preparaw li s-sġu kollu tizin kif lajt fuq għetna la għajna għetna mill-nota twila. Nis daw jgħajt għet kem għetna mela tajba jena niftaħ għajna jgħu sib li s-għajn ta' s-sġu fatu kolla konti da mal-art. Mela ranġajtulhom. Tajjeb, mela kanta dillanja miegħi. Alison Allul u Rosman Paċe. Faqar f'din id-dinja ma tarax, nitkellmu fuq il-paċi u li b'gwerer ma tismax. Kif trid tkun ħieles meta minn dik jar? Ħieles, ngħidlek kif tkun ħieles, xejn ma jagħmlek ħieles, il-mużika bih ħares lejja u kanta dil-lanja miegħek. Hey, tkun ma tħoss ġofi. Tini dawk idejk ħallex il-per minn għajnek. Ejja nagħlmek il-lingwa li jifhimha kulħadd. Mużika, mużika, m'hemm xejn bħal mużika kanta. Fil-arja miegħi jekk trid, il-ħabib tiegħi kanta. Biex nibqa' meta lira ma tonqos, imma ħobbi sinjuri u għalija xejn ma